Sallum il-ġurnata hemm 14-il persuna b'ċittadinanza Maltija li qed jiskontaw sentenza ta' priġunerija f'ħabsijiet barra minn Malta. Spjega dwar dan id-Deputat Prim Ministru Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu Ian Burch fit-tweġiba parlamentari tad-Deputat Ivan Bartolo. U aċċenna li hemm 9 pajjiżi fejn ċittadini Maltin talbu l-għajnuna tal-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u Turiżmu jew permezz tal-ambaxxati u l-konsulati ta' pajjiżna f'artijiet barranin. L-akbar numru ta' Maltin f'xi ħabs barra jinsabu fl-Awstralja. Ma' dawn fil-Libja hemm żewġ priġunieri, filwaqt li f'7 pajjiżi oħrajn ġiet intraċċata persuna Maltija kull wieħed. Id-Deputat Prim Ministru qal li skont il-Konvenzjoni ta' Vienna dwar ir-relazzjonijiet konsulari, jekk priġunier ma jitlobx għajnuna mir-rappreżentanza diplomatika tiegħu, din tal-aħħar ma tistax tagħmel kuntatt miegħu jew magħha. Dan ifisser li mhuwiex esklus li hemm Maltin oħrajn miżmumin f'ħabsijiet barra iżjed minn dawk indikati.